Jekk is sentri l-Ingli bis-soluzzjoni temporanja mis solvi xejn hekk kif innies se jibqgħu mwaħlin fit-traffiku. Dan saħ u d-direttur tal-Assoċjazzjoni ta' Mena ħaddem ġew Farrugia hekk kif qed f'ħafna problemi li qed jiġu kkawżati minn problema waħda, dik ta' traffiku. Ġew Farrugia qal l-kultura Maltija għandha bżonn tinbidel biex wieħed ma jibqax marbud daqsjek mal-karozza personali tiegħu. Ma li l-Gvern Laburista mu biex Il ohra, etisir, eti wassal, ohra, l il-Maltin alternativa oħra, iżda dak kollu li qed isir qed iwassal għal żidata ta' karozzi fit U komplej jisħaq li hemm bżonn soluzzjoni oħra hekk kif il-karozzi qed l-bwiet tan-nies, iżda wkoll qed l-ispazju fit-toro u jaħlu ħin iċ-ċittadini Maltin, fil-waqt li madan kollu qed jiżdiet it nidġis fl-arja fl u l-istorbju u komplejt li soluzzjoni tal ministru tas trasport u l-infrastruttura i jimborx wahda deja li da saħaq li jemżon li jisir xaħġa biex il-traffiku jaddi min taħt l-art min Dan biex jitħalla ktar spazju għadċiklisti u trasport publiku fil-wat li jkun jemmin as-sara fl kif ma kunx xemżon li jitwessaw il-toro u jinqalaw il-sijġar. U spiċċa l-messaġġ tiegħu billi talab li Prim Ministru Joseph Muscat biex jisma' l dawk li mhumiex jaqblu mal-proġett ta' Century Link wara kollox jipprova soluzzjoni aħjar li taqdi lir-residenti u l-ambjent innifsu, proġett li hemm ta' persuni li huma kontri.